Show Off TV and more. Miġjublilkom grazzi għal Reni, soluzzjoni effettiva għal ħruq ta' stonku u indiġestjoni. Il-prodotti Reni huma mediċina. Dejjem aqra l-fuljett u saqsi tabib jew speżjar tiegħek għal aktar pariri. Inselmilkom nerġan il-qakom għal-programm jħor Show Off TV and More. Tinsewx il-lejla il-programm ma' Manolita u Owen Show Off TV fid-disan qsin kwart ta' filgħaxija. Palissa dejjin l-aħħar ftit preparamenti sabiex ovvjament il-lejla jxandar it-tieni programm. Il-lejla jirritornaw trasformazzjonijiet ta' Tiskanta. Il-personalitajiet trasformati se jkunu l-kantanta Corazon u Soraya Queen. Corazon se narawa trasformata f'Megan Trainor. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. U lil Soraya Queen, Diana Ross. Jina nerġa' nasal fit-tmiem ta' programm ieħor Show Off TV and More jerġa' jkun magħkom għada, però l-lejla fid-disa' neqsin kwart il-programm ma' Manolita u Owen Show Off TV fid-disa' neqsin kwart fuq One. Ħalli nkunu nistgħu iktar inkomplu naraw xi jkun qed jiġri fis-sezzjoni ta' Tiskanta fej personalitajiet Maltin jiġu trasformati f'personalitajiet famużi barranin. Jina bħas-soltu nixtieq nirringrazzja minn qalbi lill-isponsers tiegħi li huma Calliope, Pandora, Privé u Chevon Camilleri bil-prodotti Eva Garden għall-makeup. Bye, niltaqa' magħkom għada. Show Off TV and more. Miġjublilkom grazzi għal Reni, soluzzjoni effettiva għal ħruq ta' stonku u indiġestjoni. Il-prodotti Reni huma mediċina. Dejjem aqra l-fuljett u saqsi tabib jew speżjar tiegħek għal aktar pariri. Show Off TV and more jirringrazzja lil Pandora, Calliope, JB Stores.